L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-valur tal-identità ta' Għawdex irdu nkomplu nsaħħuh bl-użuq li tal-ambjent kien dan il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela meta żar kumpless tal-ewwel xorta tiegħu Tuta Accommodation li joffri agriturizmu f'Għawdex. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern irid ikompli jimbotta il-prodott lokali b'dan kollu miġbur fl-istrateġija dwar Għawdex bħala gżira ta' villaġġi. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna li bħala Gvern se jibqa' jiddirezzjona l-investiment li l-ħarsien tal-pajsaġġ Għawċi u Malti. Dan il-kumpless ta' Kerċem li gawda anke minn fondi Ewropej, apparti li joffri akkomodazzjoni ta' kwalità fih ukoll razzett u joffri diversi esperjenzi lil viżaturi fosthom mixjiet qalb il-kampanja ġbir ta' frott sa terapija permezz tal-annimali. Fiż-żjara ġiet innutata kif l-isfida tal-istaġjonalità hi waħda li qed tiġi indirizzata u dan ġie rifless f'riżultati b'saħħithom għat-turiżmu anke fil-Gżira Awċija. Waqt li kienu qed idawru l-Prim Ministru madwar ir-razzett, it-tmexxija ta' Tuta spjegawlu kif qed jimxu fuq il-kunċett ta' farm to fork fejn il-viżaturi jingħataw l-opportunità li jiġbru il-prodotti friski huma stess mill-għelieq li jinsabu fl-agriturizmu biex imbagħad il-prodotti tal-ikel offruti ikunu ġejjin mill-kumpless stess. Jakkumpanja lill-Prim Ministru Robert Abela kemm il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri.